Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella laqa fil-Ministeru tiegħu il-Belt Valletta l-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill tal-Kooperazzjoni tal-Golf Abdul Latif Binaxid Al-Zayadi. Waqt il-laqa kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn Malta u l-pajjiżi li jagħmlu parti mill-Kunsill li huma l-Baħrejn, Kuwait, Oman, Qatar, is-Saudi Arabia u l-Emirati Arab Magħquda. Il-ftehim huwa validu għal 5 snin u l-ħsieb warajh kien imfisser mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella. Kirridu li aħna kif qegħdin nagħmlu kif għamilna llum insaħħu relazzjonijiet tagħna billi firmajna Memorandum of Understanding li jorbotna li nagħmlu laqgħat regolari b'diġà b'aġenda li fiha wieħed jipprova li jsaħħaħ relazzjonijiet kemm dawk eżistenti u anki jibdew relazzjonijiet ġodda. Fil-laqa bejn iż-żewġ naħat kienu diskussi wkoll il-konflitti li hemm ġewwa l-Yemen, is-Sirja u l-Libja u l-isfidi li qed iġibu magħhom fosthom dik tal-immigrazzjoni. Din id-diskussjoni regolari għandha tajn biex hawn ukoll Malta tagħti is-sem tagħha fil-waqt li kulħadd ikun qed jifhem kif taħsibha. Iżda l-ftehim għandu aspetti oħra importanti. Il-qagħda ekonomika tal-pajjiżi tal-Golf hija waħda b'saħħitha ferm u bekk dan hu ftehim li jista' jfisser opportunitajiet ġodda. Saħansitra jissemmow l-enerġija rinnovabbli u l-qasam tas-saħħa. U meħarsu lejna bajn tajba ħafna, għandhom opinjoni ħafna tajba ta' Malta għaliex dejjem kienu relazzjonijiet tajbin, però ovvjament iktar u iktar issa il-fatt li qegħdin membri tal-Unjoni Ewropea u anki fil-Presidenza li l-hom itihom anki iktar raġuni għaliex jixtiequ li jsaħħu relazzjonijiet ma' pajjiżna.